Ħafna jsejħulu l-iktar xogħol antik tad-dinja. Il-prostituzzjoni tibqa' realtà fis-soċjetà tal-lum, iżda analiżi tar-reati kriminali tul is-sena 2013 tgħid li din qiegħda tonqos. Jirriżulta li r-rapporti dwar prostituzzjoni naqsu bi 52% meta mqabbel mas-sena 2012. Dan ifisser li filwaqt li sentejn ilu ġew rapportati mal-100 każ, is-sena li għaddiet dawn niżlu għal 50. Dan in-numru jibqa' l-bogħod mis-16 każ li ġew rapportati fl-2004 imma ferm l-isfel mill-130 tal-2011. Tkellimna ma' Dr. Xavier Formosa, lecturer fl-Università u awtur ta' dan ir-rapport. Għax jista' jkun il-każijiet innifishom qed jonqsu, però nafu li din hija attività partikolari li ma tonqos. Fisser kif in-nuqqas ta' rapporti jista' jkun minħabba sorveljanza aħjar mill-komunità u l-pulizija u jista' jkun li l-attività mxiet minn post għal ieħor fejn m'hemmx sorveljanza. Mhix il-prostituzzjoni nifisha, imma l-loitering li l-iktar li jiġi rapportat li tfisser li fil-lokal fejn ikunu l-attività. Dik l-attività minna nifisha ma tibqax tidher, mela l-ammont ħajonqos. Mistoqsi jekk it-tibdil soċjali jagħmilx differenza minn dan l-aspett huwa wieġeb hekk. Jiddependi mill-permissività tal-soċjetà nifisha. Ġifieri jekk iktar hemm għandek soċjetà liable li tagħlaq għajn waħda għal din l-attività, ovvjament ħajonqoslok, però ma jonqos minn sena l-oħra mbagħad. Dan huwa long term change. Dawn in-numri mistennija jkomplu jqanqlu d-diskussjonijiet dwar is-suġġett. Bl-opinjonijiet dwar il-prostituzzjoni varjaw minn dawk ta' min assolutament ma jaqbilx magħha u oħrajn li jippreferu li din l-attività tkun regolarizzata.